Mill-ewwel jum ta' sena ġdida, il-pazjenti kollha tad-dijabete, kemm dawk li għandhom il-kartuna roża u anki tal-kartuna safra, bdew jibbenefikaw minn nuċċali tal-vista b'xejn, antibiotiċi u kura dentali mingħajr ħlas. Dan ifisser li huma 30,000 pazjent tad-dijabete kollha li se jibbenefikaw. Fid-dawn li fl-2012 kienet saret miżura amministrattiva fejn dawn il-benefiċċji kienu ntilfu għal pazjenti li kellhom il-kartuna safra. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega kif dan kollu se jiswa lill-Gvern ma' 600,000 euro. Però meta wieħed jarhom jitfit mal-insulina, l-istiks u l-mediċini ġodda li bdew jingħataw s-sena l-oħra, b'kollox in-nefqa titla' għal ma' 2 miljun euro fis-sena fuq id-dijabete. Dal-aħħar smajna kantalina ta' mistoqsijiet minn kummenti mill-oppożizzjoni fejn imorru l-flus tal-budget anke f'qasam tas-saħħa. U ta' min jgħid dan 10 miljun euro li qed immorru f'benefiċċji ġodda kif ukoll benefiċċji li aħna qegħdin nagħtu għal dawk li kienu tilfuhom fl-2012 għall-pazjenti bid-dijabete. F'pajjiżna mal-200 tifel u tifla taħt is-16 sena li għandhom id-dijabete. Numru inkwetanti, speċjalment meta ma tkun xi ħaġa ġenetika, kif spjega l-konsulent tad-dijabete fl-Isptar Mater Dei Mario Kakija. Ħafna mit-tfal fil-fatt għandhom it-type 1 li hija tiġi għax kollha tiġi tirreċċa ħaġa żgħira u mbagħad tintaqa' ma' trigger. Però qed ikollna sfortunatament anke tfal ta' 10 snin u 12 sena li għandhom it-type 2. Għaġa jkollok tifel ta' jinnaf ta' 10 snin pereżempju jiżen 80 kilos. All right, ovvjament daka huwa relatat mal-pis iktar milli affarijiet oħra. Il-prevenzjoni bħal f'kull ħaġa oħra hija kruċjali u biex wieħed jippreveni d-dijabete għandu jżomm dieta mediterranja priorità u jagħmel l-ammont ta' eżerċizzju fiżiku kuljum. M'hemmx fejn mmorru ġim jew affarijiet hekk, imma jekk inti l-karozza tipparkja żewġ kantunier il-bot, right, timxi kwartal mu kwartalaw, ħatejn. Jekk flok tuża l-lift tuża t-taraġġ ħajjejn. Ovvjament jekk tagħmel iktar eżerċizzju formali ħajjejn iktar. Ġifieri hemm għandek 3 pilastri, id-dieta, il-peace u l-eżerċizzju.